Sar studju mal-Università ta' Malta dwar il-protezzjoni tan-naħla Maltija u wera li l-aħjar pass fis-sitwazzjoni hu li tiġi dikjarata l-insett nazzjonali. Fl-2023 saret talba lill-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi biex jibda dan il-proċess. Il-benefiċċji huma bosta. Fosthom li jissaħħaħ l-għarfien nazzjonali ta' din is-sottospeċi endemika fuq l-istess livell bħal qabru u l-merill. In-naħal jieħu rwol ta' gwardjan tal-insett nazzjonali bl-opportunitajiet kollha li din l-inizjattiva ser iġġib magħha. U n-naħla Maltija issir in-naħla tal-għasel preferuta. Allura l-importazzjoni ta' naħal barrani tonqos. U s-settur tal-apikultura jsir aktar sostenibbli. Ir-riskju li jidħol mar ġdid b'mod aċċidentali kif ġara fil-passat jonqos drastikament. In-naħħala jibdew igawdu minn naħla li tirnexxi aktar b'anqas xogħol għax tgħix aktar fit-tul u tagħmel aktar għasel. L-għasel Malti jiżdiedu l-prestiġju għax isir prodott lokali derivat mhux biss mill-flora tal-Gżejjer Maltin, imma wkoll mill-insett nazzjonali ta' Malta. Din l-inizjattiva toħloq ukoll niċeċ ekonomiċi ġodda fosthom fit-turiżmu ta' kwalità u xogħlijiet ħodor marbuta mal-konservazzjoni. Pass pass, dan l-isforz kollettiv għandu jwassal f'inqas spejjeż u aktar dħul għal min irabbi n-naħla Maltija. Din opportunità tad-deheb biex Malta sservi ta' xempju għal pajjiżi oħra.